Fil-Korea t'isfel hemm protesti u sejħiet kbar għar-riżenja tal-Presidenta Park Geun-hye. F'dak il-pajjiż il-President għandu l-poter eżekuttiv bħal Franza. Fi skandlu l-inqala ġie żvelat kif il-Presidenta ħalliet ħabiba antika tagħha tinfluwenza l-politika tal-Gvern. Din użat ukoll il-ħbiberija kbira li għandha mal-Presidenta biex takkwista donazzjonijiet għal karitajiet li tmexxi. Il-President approva twaħħal f'demba billi keċċiet ħafna konsulenti tagħha u anke lill-Prim Ministru. Imma s-sejħiet għar-riżenja tagħha żdiedu u aktar importanti il-prosekuturi qed jinvestigaw lil ħabiba tagħha għax ħadd m'għandu japprofitta ruħu personalment meta jkollu xi ħabib jew ħabiba fil-Gvern dak jiġi serq. Il-Korea t'isfel qiegħda ħafna l-bogħod minn Malta għax hawnhekk il-ħabib antik tal-Prim Ministru jidħol fil-kuntratt il-kbar tal-Gvern, iżommhom sigreti. Jindaħal fit-taħdidiet ma' kumpanija illi mill-miġja tagħha hawnhekk se jdaħħal il-flus fil-but. Jiftaħ il-kontijiet segreti u l-kumpaniji segreti fil-Panama u f'ħafna bnadi mbeda tad-dinja mal-Ministru Favorit tal-Prim Ministru. Imma l-Kummissarju tal-Pulizija medi jammira l-attributi metaforiċi fiżiċi ta' Joseph Muscat.